Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. L-Odwa tajba. Nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu, għalikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Nselmu b'mod speċjali daw koll li qegħdin iseguna minn fuq it-televiżjoni, mod speċjali anke dawk li huma morda, batuti u muġuha, dawk li huma fl-isptarijiet u d-djar tal-anzjani. Ejjew ninaqdu magħkom f'dan il-mument tal-Quddisa. Ejjew nofru anki id-batijiet tagħna mas-sagrifiċċju ta' Ġesu fil-Quddisa. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu llum, mod speċjali qed niftakru f'wieħed mill-Apostli li propjament ma żilhomxu. Dan Mattija li ntażel propju mill-Apostli stess, propju biex jieħu post Ġuda li ma bqax magħhom. Ma tantx nafu fuqu dan l-Apostlu għaliex dak li nafu dak li qal Pietru stess li hemm bżonn li jintażel wieħed li jkun jaf l-esperjenza ta' Ġesu mill-bidu tal-Magħmudija ta' Ġwanni l-Battista sal-qawmien tiegħu. U din hija l-esperjenza sabiħa ta' dan Mattija li fil-fatt għex ma' Ġesu l-esperjenza u seta' jagħti xhieda tagħha bħala Apostlu kif fil-fatt għamel bil-martirju tiegħu. Jew għalhekk nitolbuh din il-grazzi li anki aħna wkoll inkunu xhieda ħajjin anki fi żminijietna tal-qawmien ta' Ġesu fostna. Ngħidu grazzi lil Alla tal-grazzi kollha li jagħtina. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu din il-ġurnata biqdusija billi nagħmlu dak li hu tajjeb. U nitolbuh ukoll isaffina mid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inta silt lil San Mattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imlina bil-ferħ ta' mħabbtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, Petru qam f'nofs il-ġemgħa tal-aħwa li kienu b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom: Ħuti, jeħtieġ li sseħħ l-Iskrittura dak li l-Ispirtu Santu ħabbar fom David fuq Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu.
Għaxu kien wieħed minna u kellu semu f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi: issir ħerba d-dar tiegħu u ma jkun hemm ħadd li jgħammar fiha u ħadd ieħor joħodlu postu. Jeħtieġ għalhekk li jintażel wieħed minn dawk li jissieħbu magħna tul iż-żmien kollu li l-Mulej Ġesu kien dieħel u ħireġ magħna. Ibda mill-Magħmudija ta' Ġwanni sa dakinhar li kien meħud minn magħna u jkun flimkien magħna xhud tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Giuseppi imsejjaħ Barsaba li jgħidulu wkoll Ġustu u Mattija. U talbu hekk: Mulej, int li tara fil-qalb ta' kulħadd, uri li ma minn dawn it-tnejn intażilt biex jieħu l-post ta' dan il-ministeru u l-appostolat li minnu telaq Ġuda biex imur fejn kien jistħoqlu. Imbagħad tefgħu x-xorti li waqgħet fuq Mattija u dan issieħeb mal-11 il-Apostlu. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-Mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Il-Mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru għaddejja tal-Mulej. Faħru isem il-Mulej. Ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Il-Mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-Mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-Mulej, ola mis-smewiet u sebħu. Il-Mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Minu bħal Mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn is-smewiet u lejn l-art. Il-Mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. U li qajjem mit-trab li msejken u jerfa' mill-miżbla l-fqajjar biex mal-gbarat iqegħdu, mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Il-Mulej iqegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-Mulej. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intkom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intkom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għax kull ma smajt m'għand missieri jien għarraftulkom. Mhux intkom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lil missier f'ismi
u jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. It-tifir lilek Kristu. Hekk xi grazza kbira għandna jien hekk ngħid li kuljum dan Ġesu li rxoxta li wedna li se jibqa' magħna qiegħed magħna. U l-quddiesa hija proprju di l-okkażjoni biex niltaqgħu ma' Ġesu. U biex niltaqgħu ma' Ġesu għax Ġesu kif għamel meta kien ħaj u anke meta qam meta der lill-Apostli, il-ħin kollu jagħmilna kuraġġ, il-ħin kollu jipprova jiena nifmu din l-imħabba tal-Alla lina u li hu kien dan ir-rigal ta' mħabba lina. Illum hekk ħassejta sabiħa hekk. Propju Ġesu jgħidilna kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom mhux xajta ta'. Ġesu qed jgħidilna lilna lkoll kif ħabbni missieri hekk qed inħobbkom jien. Ara x'imħabba kbira Alla għandu għalina. U dan hu s-sabiħ ta' din l-esperjenza tal-fidi tagħna, dan hu s-sabiħ ta' din is-sekwela tagħna wara Ġesu, dan hu s-sabiħ ta' dak li qed ngħixu fil-ħajja tagħna, din hi l-ħajja nisranija mhix devozzjoni, mhix sempliċement għaliex hemm Alla u nippruvaw nadurawh u nħobbuh, imma għaliex verament dan Alla qed iħobbna hu. Tantu hekk li huwa għażilna qed jgħidilna huwa għażilna, jien għażiltkom kemm il-ħaġa sabiħa u vera dal-biljuni kollha ta' nies li hawn fid-dinja li hawn Malta ġie għażel. Kemm grazzja kbira, mhux għax l-oħrajn abbandunhom, imma hu kapaċi jitfa' ħarstu fuqi biex jurini li jħobbni. U jiena ovvjament għandi dik ir-responsabilità u għalhekk jiena bħala nisrani għandi din ir-responsabilità li nwieġeb b'imħabba għal din is-sejħa tiegħu. Ħalli verament jiena wkoll bħalma kien Mattija li ntażel biex ikun flok Ġuda. Anki jien nista' nagħti xhieda ta' dan il-qawmien ta' Ġesu. Ovvjament jiena ma rajtux il-qawmien però nħossu iva. Din il-ħajja ta' Ġesu meta ngħix l-esperjenza ta' Ġesu inħoss kif qal illum stess. Illum Ġesu qalilna jiena qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom ma joħodulkom ħadd. Inħossu dan il-ferħ ta' Ġesu jien. Inħossa din il-paċi li jagħtini Ġesu meta ngħix fil-grazzja tiegħu. Kemm grazzja kbira li dan Ġesu jħobbni tant li qed wassalli dell-istess ferħ li hemm falla. Din għall-ferħ li qed jgħid li se jkolli. U għalhekk imbagħad ġustament anki jgħid li ma nqedsekx bħala għaddej inqisek bħala ħabib. Għax dak li smajt mant missieri qed naqsmu miegħek. Ara x-xorti għandna ta'. Ara kemm sabiħa li jien qed nieħu sehem dal-għodu f'din il-quddiesa u nisma' lil dan Alla li sar bniedem jgħidli li jiena maħbub bħal mu maħbub minn missieru. Jiena ħabib tiegħu. Jiena magħżul minnu. Kemm grazzja kbira. Jiena għandi dan il-ferħ li għandu Alla stess. Ejjew ngawduha din l-esperjenza ħabib. Il-ġenna mhijiex biss wara l-mewt. Il-ġenna hija din il-ħajja tal-Alla, hija din l-esperjenza nista' ngawdi llum jekk ngħix mod speċjali kif qalu. Ibqgħu fija. Ibqgħu fil-kmandamenti tiegħi kif jibqgħid f'ta' missieru l-kmandament x'inhu? Hija dak li propju Ġesu il-ħin kollu jinsisti fuqha, ħobbu lil xulxin. Ibqgħu fl-imħabba. Mhux tab xejn li San Ġwan l-Apostlu fl-ewwel ittra tiegħu qal Alla hu mħabba u min jgħix fl-imħabba jgħix f'Alla. Fil-fatt dak li jagħtina l-ferħ, dak li jagħtina l-paċi. Meta ma nibqgħux fl-imħabba ħanejt ħmelija, ġudizzju pereżempju, biżejjed ġudizzju, tiskanta kif itelliflek il-paċi ta' qalbek kollha. Tiskanta kif verament toħroġ minn din l-esperjenza tal-Alla għax ħallejt ġudizzju jikmandak u jkissrek. U għalhekk Ġesu qed jgħidilna biex inħobbu kontinwament, għalhekk qed jgħidilna biex nibqgħu f'din l-imħabba tiegħu, u għalhekk qed jgħidilna wkoll li din l-imħabba però titlob ukoll l-għotja tal-ħajja tiegħi. Jiġifieri din l-imħabba hi sabiħa wkoll bħal kull imħabba oħradna kemm nhar il-ħadd tiċċelebrajna jum l-om. Mela l-om is-sabiħ tagħha fejn qiegħed. Jekk mhux għax din il-persuna biex welditni lili kellha tbagħti tbatija tal-ħlas. Dak hu l-valur tal-om, il għaliex ommi propju biex tatni l-ħajja u jien bdejt b'imħabba tal-om, imma din l-imħabba tal-om kienet tfisser it-tbatija tagħha lija u l-istess għamel Ġesu għalija. Meta bdejt il-ħajja tiegħi jien meta tammitt Ġesu issalla palija fuq is-salib biex jagħtina l-ħajja ta' Alla.
U hemmhekk tinduna kemm grazza kbira li intu u jien bdejna l-ħajja tagħna fuq żewġ imħabbiet ta' żewġ persuni però li ħabbewna x'batew għalina. Kif qal Ġesu ma x'memx imħabba kbar minn din. U din is-sabiħa lura tiegħi issa li jiena bħallum stess matul din il-ġurnata ngħix din l-esperjenza ta' mħabba x'noffriha bil-qalb, inkun rigal ta' mħabba, però dan se jiswieli. Dan se jiswieli. Għadni kemm kont qed nitkellem ma' persuna hawnhekk stess fil-kurja ma' wieħed mill-impjegati. Kien qed jgħidli għandu 4 tfal. Mhux ċajta wara ġurnata xogħol, wara għalli tkun għajjien ftit, għalli għax imbagħad tmur ma' tfal, tibqa' sa bil-lejl. Hemmhekk tara s-sabiħ li tkun missier, li tkun omm, li tkun ġenitur. Hemmhekk is-sabiħ tal-ħajja tiegħek meta inti qed toffri il-ħajja tiegħek b'imħabba, però għax tiswielek dik l-imħabba. Imma dik hija l-valur tal-imħabba, mhux xabxejn li Mater Teresa dik is-soru li tant għamlet ġid qalet kellimni fuq l-imħabba, però kellimni wkoll fuq kemm ħabbejt, kemm batejt biex ħabbejt. Kemm sabiħa, kemm batejt biex ħabbejt. Il għaliex l-imħabba l-valur tagħha qiegħed fit-tbatija tagħha. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla li qasammana din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla, qasammana din il-ħbiberija intima anke magħna, qasammana din l-esperjenza ta' Alla fi sbuħija tiegħu li Alla hu mħabba, ejjew ngħixuha din il-ħajja. Għalina ħalli jkollna dan il-ferħ li qed jgħid Ġesu u nkunu nistgħu wkoll nittrasmettu din l-esperjenza ta' Ġesu li qam bil-mewt u Alla li jħobbna u nwassluha bl-imħabba tagħna. Ejjew nitolbu din il-grazzja għal din il-ġurnata. Jekk ninsabu fil-preżenza tal-Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Hekk xieraq li nitolbu għall-isfijiet tagħna li din il-ġimgħa qegħdin il-Vatikan propju biex jiltaqgħu ma' dawk li huma responsabbli hemmhekk ta' diversi oqsma tal-Knisja u fosthom anke nhar il-ġimgħa il-laqgħa tagħhom mal-Papa. Nitolbu ħalli dan il-mument ikun ta' grazzja għalihom u jkun ta' grazzja li jġibu magħhom għalina fid-djoċesijiet tagħna Malta u Għawdex. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu muġuha, batuti, inkwitati. Iqaf magħhom mulej u għatihom min jgħinhom u nissel fil-qalb tagħhom il-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet ta' xogħol tagħhom, ħarishom minn kull ħsara minn kull deni, kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u għaż-żgħażagħ tagħna. Ejnhom ħalli aktar ma jikbru aktar jiskopru din l-imħabba tiegħek għalihom u jwieġbu b'ġenerożità għal dak li titlob minnhom għal ġid tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżijiet mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Biex jeraq fid-dan ix-xahar ta' Mejju, induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll, hekk nitolbu tieħu ħsiebna u tieħu ħsieb dawn il-persuni kollha li għadna kemm semmejna fit-talb tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jelqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifil u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom saħħaħna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tejjem tibqa' tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli fosthom San Mattija. Biex ikomplu irreġġuha dawk stess li inti qed fuqna bħala rajja f'isem iblek. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jidata biex bir-rajħ bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna fuq l-artal huwa l-istess Ġesu li qam mill-mewt u li jinsab ħajja lina f'din l-Ewkaristija. Dan hu Alla li jħobbna daqshekk. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħol boħt il-qana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-Isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli fosthom San Mattija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja,
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew bil-qalb impoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-Missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Ejjew ninqdew bit-talba li għallimna Ġesu u ngħidulu bil-qalb is-siena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna d-nubitna bħalma nafru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħni nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, intli tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li l-xoċta u qam u jinsab magħna f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun fejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulejjiet dan u l-kmandament tiegħi li tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. Alleluja. Nitolbu. Xerred dejjem mulej id-doni tas-sema fuqna l-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt mal-qaddisin fis-salta tad-dawl bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum
It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja tat-talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt, 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq Knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u qofmana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna li isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenera rwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk kereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza memlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna li isma' talb tagħna.
Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie marbut ma' kolonna u msawwad. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu u s-saw dejjem u jibqa dejjem tal-ejma. Marija Santissima, urina li inti omna, li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta lil Sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost nisa
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza Marija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tije għafrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawid jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna t-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missir, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie minsallab fuq is-salib u fuq u miet. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza Marija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina bid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlew u tomatana. Slima għalik li ngħidu li xaħna turufnatu li teva. Di li titnedu aħna nikbu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela fukata tagħna dawwalina u kalajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u verġnu barija. Skont il-fema tal-Papa. Bissirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħelisna mid-denja. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl tal-dejjem id-difut. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibnalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu mqaddes Alla. Henna lina. Trinità mqaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoli mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu aqal. Itlob għalina. Xebba li tistgħu kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistgħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-mniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema bil-ruħu l-ġisem. Sultana ta' bla teba. Itlob għalina.
Sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Affrilna nitolbu mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ismana nitolbu mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna lek li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddija tiegħek moli Alla li tolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu il-lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfal qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalu lill-mibne. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastjan Martri, itlob għalina, Sant Rokku, itlob għalina, San Pawl Missiera, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Mattija, itlob għalina, intkom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Alla Marija Santisma, imbierek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbierek San Ġusepp arus tas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
tagħkom.